F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn ftit or ser jibda prime time tal-lejla ħaniftaħ il-ġimgħa flimkien mas-Segretarju Parlamentari għar-Riforma u l-Ugwaljanza. Ħanilqa' miegħi l-lejla l-Onorevoli Rebecca Buttigieg. L-Onorevoli Buttigieg il-bieraħ kienet qiegħda tiċċelebra l-anniversarju ta' żwieġ tagħha. L-lejla rridu nisimgħu naqra rakkonti minn dakinhar tat-tieġ tagħha, nisimgħu id-dettalji, però apparti minn hekk ma' l-Onorevoli Buttigieg ħanitkellmu fuq is-sena u 3 xhur tagħha fil-Parlament Malti li żar membru fil-Kabinett Malti, kif ukoll ħanitkellmu dwar Europride 2023, avveniment Ewropew li jippromuovi l-ugwaljanza, l-ikbar avveniment Ewropew li jippromuovi l-ugwaljanza li se jsir f'pajjiżna f'Settembru li ġej. Niltaqgħu mal-Onorevoli Buttigieg minn hawn ftit oħra Prime Time jibdissa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar, nifsaħjar, ħajjaħjar. St. Thomas Hospital. Experience life with Bridgepoint. OK Home. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time illum 2-5 ta' Ġunju, b'mod uffiċjali s-sajf ħajbda qisu daqs 15 oħra, però żgur li taqblu miegħi li daw il-ġranet li qegħdin ngħixu jistgħu jitqiesu li huma ġranet sajfin. Wasal il-ħin biex illaqakom mal-mistiedna tiegħi lejla, waħda mill-iżgħar membri parlamentari fil-Parlament Malti. Nilqa' miegħi lill-Onorevoli Rebecca Buttigieg. Hello, Rebecca. Hello. Kif int? Okay, għandek Serata it-tajba. Happy anniversary. Thank you very much. Il-bira, hux kien? Iva, għalaqna sentejn diġà. Awguri, tista' takkomoda ruħek, jien ħammur nħu posti, għax aħna għandna tradizzjoni. Onorevoli, nirreġistraw lil kull min jiġi hawnhekk. Ġifieri għandi bżonn ftit dettalji biex nkun nista' nirreġistrak. Mela, le għajdli. Isem ikun jom? Rebecca Buttigieg. Rebecca Buttigieg. Data ta' twelid? 2 December 1993. Ġifieri Diċembru li ġej. Nagħlaq 30, daqshekk. Daqshekk 20s. Daqshekk. Fejn inti mwielda? Il-Zabbar. Zabbar, residenti. Il-Gżira. Gżira, professjoni. Segretarju parlamentari. Segretarju parlamentari. Rebecca, jien illum beħsem ninqabdek ħafna nostalġija. Aħjar. Walk down memory lane mela. Ħanieħdok naqalura sentejn ilu tajjeb dakinhar tat-tieġ, nitkellmu naqra fuq dakinhar tat-tieġ u mbagħad iktar il-qudiem waqt il-konverzazzjoni ħanieħdok iktar lura. Jum it-tieġ ħafna jiddeskrivuh bħala ġurnata li vera tgħaddi malajr. X'inhi l-opinjoni tiegħek? Naqbel 100% magħhom. Id-dum tippjana ħafna, tinkwieta ħafna li kollox ħajmur sew, kulli ma jkollokx problemi dakinhar tat-tieġ, imbagħad fl-aħħar ta' berqa tgħaddi l-ġurnata u kull ma jkollok huma r-ritratti u l-memorji u l-feeling ta' dak iż-żmien. Jekk imorru lura dakinhar tat-tieġ tiegħek bħal bieraħ sentejn ilu, l-preparamenti bdew kmieni? Bdew kmieni ħafna li aħna konna ħaniżżewġu f'Settembru tal-2020. Allura kellna kollox ippreparat, peress li raġel tiegħi huwa Taljan kellna nippreparaw iktar biex ikollna aktar familjari mill-Italja ġejjin, iktar loġistika x'nieħdu ħsieb u mbagħad faqat il-COVID. U għal-bidu ma mmexxejniex it-tieġ mill-ewwel għax bejna ngħidu ma forsi tgħaddi, di forsi xahar kollox, eċċetera. Ovvjament il-pandemija damet, allura kena nħasslu id-data tat-tieġ oriġinali u mexxejni għall-4 ta' Ġunju 2021. Però sa dakinhar stess, fil-fatt aħna kien wieħed mill-ewwel tiġien illi saru għaliex fetħu restrizzjonijiet propju ġurnata qabel it-tieġ tagħna. Ara xtaqteħ tal-qalb. Allura kellna ħafna taqteħ ta' qalb, ħafna nervi, ħafna ansjetà, tkun ilek tippjana, ma tkunx taf jekk dak li ppjanajt ħajkun jista' jseħħ minħabba r-restrizzjonijiet tal-pandemija. Però kollox mar sew għall-inqas irnexxilna ngawduh ukoll minkejja restrizzjonijiet kien niżewġu bil-maskla wkoll, ġifieri żgur huma ritratti fil-waqt li jtuk nostalġija xorta waħda storiċi għax ma tantx hawn nies li żewġu bil-maskra. Allura sentiment sabiħ ħafna iżda sakemm wasalna għalih domna ħafna nistennew. Ħafna jirrakkuntaw li wieħed mill-mumenti l-iktar emozjonanti ta' dakinhar tat-tieġ huwa il-ħin fil-karozza meta tkun sejjer għaċ-ċerimonja. Għax ovvjament dak il-ħin tkun kwieta u għandek ċans taħseb. Iva, fil-fatt naħseb għalija però kien meta tkun l-estate, tkun għamilt il-make, tkun għamilt xar, tkun il-bist il-libsa u mbagħad jiġu l-ġenituri.
Hemmhekk l-iktar li ħassejtni emozjonanti ngħidlek il-verità għaliex isu ħatorox mid-dar tiegħek, mid-dar fejn trabbejt, fejn ħatħalli isa parti minnek u f'daqqa waħda ħassir persuna differenti, eżatt. Allura naħseb dak l-iktar moment li ħassejt emozjonanti. Imma hekk kif qed tgħid inti wara l-ġen kollu tkun fil-karozza tkun qed taħseb tgħid wasal il-moment li nippjana għalih. Rebecca, Marzu 2022 inti ġejt eletta fil-Parlament Malti, eventwalment ġejt f'data segretarjat importanti li huwa l-qalbek ħafna, l-ugwaljanza hija xi ħaġa li inti hija vera viċin ta' qalbek. Jekk tħares lura lejn dawn is-sena u ftit xhur, hekk kif tiddeskrivihom? Kienu sena u ftit xhur fejn tallimt ħafna, fejn ġejt f'data b'responsabilta kbira illi nħossa fuq spallejja ta' kuljum ngħidlek il-verità, però fl-aħħar mill-aħħar qed ngħix dak li dejjem xtaqt. Għaliex il-politika minn dejjem kont inħobba m'għandu għalaq 18-il sena tħalt mill-ewwel attiva fil-kumitat lokali tal-Gżira, lura bdejt nitla l-iskaluni fih dan il-partit, nitgħallem xogħlijiet differenti, u mbagħad ħassejt illi il-pass naturali li jmiss kien nikkontesta l-elezzjoni ġenerali. U il-kampanja kienet vera sabiħa tlaqqak ma' nies differenti, ma' realtajiet differenti illi ma tkunx konxja tagħhom inti għaliex ir-realtà tiegħi mhijiex ir-realtà tiegħek. U mbagħad meta kien hemm l-eżitu tal-elezzjoni ovvjament ħassejt sodisfazzjon kbir illi tlajt mal-ewwel darba li kontestajt. Illi jiena l-iżgħar membru fil-kabinett u li qed inservi fir-wol li kif qed inti huwa importanti ħafna li xir-riformi huma għall-qalb il-ħidma li nagħmlu ta' kuljum u allura dejjem niċċallenġaw l-status quo, dejjem naraw kif nistgħu ntejbu għall-aħjar. Jekk tħares lura daw is-7 u 3 xhur, liema fażi, liema ġranet, liema proġett xogħol kien l-iktar diffiċli hekk, l-iktar li weġġalek rasek? Naħseb meta tkun qed tispjega, jiġifieri aħna nagħmlu ħafna riformi, jiena responsabbli minn ħafna temi li jista' jkunu pjuttost kontroversjali għaliex huma sensittivi, qed nitkellmu dwar pereżempju l-emenda li nipproteġu s-saħħa tal-mara f'każ ta' komplikazzjoni fit-tqala, qed nitkellmu dwar l-IVF, qed nitkellmu dwar drittijiet ċivili. U allura dak li jkun jekk aħna forsi nkunu mdorrijin f'ċertu sitwazzjoni bl-status quo, dak li jkun ma jħossu daqsxejn diffiċli li jaċċetta bidla, allura sakemm nispjegaw il-messaġġ tagħna u l-għandna l fejn qed nagħmlu ċertu bidla, hemmhekk xi drabi nħoss illi tkun daqsxejn diffiċli għaliex jista' jkun il-messaġġ ma jkunx qed jasal, allura dak li jkun forsi jiġġudika b'mod illi messaġġ ħażin. Allura dik l-iktar ħaġa li forsi nsib diffiċli meta qed nispjega għalfejn irridu nagħmlu dawn ir-riformi u dawn il-bidliet biex ikollna aktar ugwaljanza fl-aħħar mill-aħħar. U l-ikbar sodisfazzjon ta' daw is-sena u 3 xhur? L-ikbar sodisfazzjon nemmen illi kien meta għadda l-proċess tal-IVF l-ewwel mitjum fejn hemmhekk tajna numru ta' koppji il-prospettiva li jistgħu jsiru ġenituri għall-ewwel darba u anke li jkollhom iċ-ċans li jkollhom it-tieni wilt għaliex naħseb li sbaħ ħaġa li kulħadd jista' jkollu fil-ħajja hija l-familja. U dik kien sodisfazzjon kbir ħafna. Però mbagħad meta tara dak il-mument li tgħaddi liġi fil-Parlament huwa feeling illi ma nistax nispjegah għaliex taf li inti kont parti minn bidla illi ħat affettwa l-nies oħra f'ħajthom. Ħat tagħmel differenza. Rebecca, ħanedok naqalura fit-tfulija tiegħek, 15 oħra jibda s-sajf b'mod uffiċjali, hekk is-sjuf ta' tfulitek, fiex ifakruk hekk? Kieku tagħlaq għajnejk u tiftakar fis-sjuf ta' tfulitek. Aħna peress mill-Gżira ovvjament għandna pass il-bot mix-xatt. Allura niftakar li peress il-familja tiegħi kollha kienet residenti hemmhekk. Konna dejjem morru għand in-nanna u n-nannu. Konna naqbdu il-banketta, nieħdu fl-xkun illuminata pereżempju magħna u nerħula lejn ix-xatt u nagħmlu lejl sħiħ hemmhekk sa xi 11 ta' filgħaxija fuq il-bank. Konna żgħar jiena u l-kuġini konna nqogħdu nilagħbu futbol bil-fliexkun tal-plastik pereżempju jew tixi xi ġelat. U dejjem sejrin hemmhekk bil-rota, nitilgħu sa taslima, nerġgħu lura, dawk għalija huma s-sjuf ta' tfuliti. Ħanqabdek iktar nostalġija, waslu fidejna ħafna ritratti tiegħek, għażilna ftit minnhom u nixtieq nurihomlok u tgħidli x'memorji jġibulek meta tara ritratti. Ħanaraw x'ġej. Ħanarawhom flimkien. Kemm kellek żmien hawnhekk? Hawnhekk niftakar kien il-parti tal-proġett tal-iskola. Kont imur Sacred Heart ikunu jagħmlu lna parti biex niċċelebraw dak il-passaġġ li jgħaddi kulħadd naħseb minn ħajtu. Suppost għandek iktar ritratti? Hawnhekk jum il-proġett u niftakarha sew ħafna, kelli xari vera ssikkat u vera kienet iweġġani imma. Kienet iweġġek biex għadek tiftakar sal-lum. Niftakru sew, però ġurnata sabiħa wkoll ġiblek ħafna memorji. U hawnhekk fil-Girl Guides, dik guide għandna niftakar, vera kontattiva jiena fil-Girl Guides, kienu jgħalmuna vera valuri importanti, anke ċertu safety skills li għadhom jgħid llum u tiltaqa' ma' ħafna nies differenti wkoll.
U hawnhekk Ruma, hawnhekk konna morna ġita mal-iskola fejn konna morna nkantaw lil Papa Franġisku mhux Papa Franġisku, sorry, Pope John Paul. Konna morna kantajnilu hemmhekk qiegħda Ruma 11-il sena naħseb hemmhekk. Kienet l-ewwel esperjenza tiegħi msiefra mingħajr il-familja. U hawnhekk l-ewwel esperjenza tiegħi fil-Parlament. Kont ħadsem fil-Parlament taż-żgħażagħ, fanna li naf kont qed noħsib il-proċess tal-IVF dak iż-żmien b'mod ipotetiku min kellu jgħidli li 10 snin wara kont ħanuħsem fih u kun waħda minn dawk li mmexxu l qudiem din il-leġiżlazzjoni. Illa ħola ħox ġmil ta' storja din ma kontx naf assolutament u vera. X'inħares lura ngħid. Kienet it-triq tiegħi, jiġifieri xi drabi jkollok momenti f'ħajtek fejn tgħid tiġi full circle. U naħseb dak huwa l-ewwel momenti li ħassejtni hekk. Fadilna l-aħħar minuta għall-konverzazzjoni tagħna, però ma nistgħux ma nsemmux Settembru li ġej. Europride 2023 l-ikbar avveniment Ewropew ta' ugwaljanza ħajsir Malta. Għalfejn għalina l-Maltin hija xi ħaġa li għandna nkunu kburin biha. Hija xi ħaġa ta' nazzjon sħiħ għaliex fl-aħħar mill-aħħar biex wasalna fil-quċċat tal-klassifika f'dak li għandu x'jaqsam ma' drittijiet ċivili għamilnieh kollha kemm aħna, ġifieri ma kienx kisba ta' gvern jew ta' partit, kienet ukoll imma fl-aħħar mill-aħħar nexxilna nbidlu l-mentalità bħala Maltin u Għawċin. Allura din hija kulminazzjoni kważi ta' dak kollu li għamilna f'dan l-aħħar 10 snin biex sirna l-iktar pajjiż progressiv madwar l-Ewropa. U se niċċelebraw l-imħabba, ġifieri qed nistennew li jkollna eluf ta' persuni li jiġu minn barra minn Malta, però aktar minn hekk din mhijiex ċelebrazzjoni biss ta' komunità, iżda tagħna lkoll bħala pajjiż fejn niċċelebraw l-imħabba, fejn niċċelebraw Malta illi fiha tista' tħobb lil min trid, tkun aċċettat u tista' tgħix il-ħajja li inti twilit talija. Rebecca, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, għandi ftit regali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Fil-fatt, għalik grazzi għal Golden Drop għandna żejt ta' żebbuġa f'dan iż-żmien tas-sena li tikkombinaħ mal-ingredjenti favoriti tiegħek żgur toħroġ dik it-toma perfetta, kif ukoll grazzi għal jogurti minn hawnhekk ħa nibatuk b'ħafna tomit tajbin. Issa li beda jisħon sew it-temp m'hemm xejn aħjar minn naqra te kiesa u ġvera kollox magħmul naturali grazzi għal jogurti u għalik dan ir-rigal. Kif ukoll grazzi għal Sera Bajjada u Sky Spirit Fitness Lounge għalik għandna bekk ktib bil-fuq minn 40 riċetta kollha kemm huma vera tajbin u mhux tajbin biss biex tikollhom imma tajbin ukoll għas-saħħa ġifieri. Grazzi ħafna l-akli l-iktar ħaġa nħobb nagħmel li għall-ikel allura żgur se nħu miegħu dawn. Grazzi inti tal-li ġejt tiltaqa' miegħi Rebecca l-kumplament tas-sera tat-tajba u l-lejl it-tajjeb. Lilkom it-telespettaturi ħeġġixkom biex teqgħu hemmhekk ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami kif niġu lura ħnilagħbu kontra 30 sekonda. Għalina n-nisa l-ġieħ ta' darba fix-xahar mhux xejn sabiħ. Elif Feminex hija mediċina ġdida li tnaqqas l-ġieħ tal-period sa 12 siegħa u tnaqqas il-volum tad-demm fl-ewwel 5 ijiem biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. Il-mediċina ġdida Elif Feminex tinxtara mingħand l-ispiżjar. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. My skin has always been on the dry side. I feel like everyone has better skin than me. I feel like my skin is a lot more juicy. Żmien l-allerġiji, Sterimar Stop and Protect Allergy huwa soluzzjoni naturali biex twaqqaf is-sintomi tal-allerġija ħeslem, magħmul minn ingredienti naturali u jgħin biex itaffi s-sintomi tal-allerġiji tiegħek biex terġa' tieħu nifs aħjar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssib fil-prodott qabel l-użu. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste and variety. If it's cheese, it's Fior di Vita. Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. 2 foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Esprit, level 1 at the point. Kun, food products free from flavor enhancers, made with quality ingredients. Kun, made with love. Kun, made with love. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work. The time you felt loved and couldn't get enough of it. The delicious dinners. Life's sweetest moments.
life's big changes. And when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Iċ-ċans tagħkom li terbħu l-flus cash qiegħataw wasal il-ħin biex nilagħbu kontra 30 sekonda. Ħames risposti tajbin ifissru rebħ ta' cash, rebħ tal-jackpot tagħna. Jekk ma jaslux il-ħames risposti tajbin, il-valur mbagħad jintered għat-telefonata li jmiss. Ħanaraw naqra minn fuq il-linja. Sera tat-tajba minn hemm? Daniela. Daniela, li ma setta domandi tixtieq mis-set numru 1 sa set numru 10? Il-numru 5. Is-set numru 5, Daniela, bl-għażla tiegħek u bis-set numru 5 l-jackpot ser imur lura b'20 €. Titħarbax tħallix dal-fatt ta' ħarbtek xorta waħda għadek fiċ-ċans li ħaterbaħ il-flus cash. It-30 sekonda tiegħek ser jitilqu issa. Awguri. Fil-ħrafa ta' Peter Pan x'jisimha l-feri? ċalaħ huwa tip ta' ħobs jew laħam? Laħam. Ħażina, jismu Thomas u vvin tal-bozza x'kien kun jomu? Edison. Proset, x'issejjaħ chestnut bil-Malti? Astan. Proset, kelli 13 sarvetta u armejt 7, kemm fadalli? Jifdallek 6. Min għandek rrid nisma' li fil-ħrafa ta' Peter Pan il-feri kien jisimha Tinkerbell u min għandek rrid nisma' wkoll li ċalaħ huwa tip ta' ħobs u mhux tip ta' laħam. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. U la ma waslux il-ħames risposti tajbin, il-jackpot jiqpawnek u jintira ta' telefonata li jmiss. Ħanaraw minn hemm fuq il-linja. Is-sera tat-tajba minn hemm? Joey. Joey, ħames risposti tajbin ifissru rebħ ta' flus cash. Ħanaħdmu bilha għal ħanalqu l-ġurnata tajjeb. Liema setta domandi tixtieq mill-1 sal-10? Il-1. Is-set numru 1 bl-għażla tiegħek Joe u bis-set numru 1 il-jackpot ser jiżdied b'5 €. Mux li għamilna xej avvanz kbir, imma ħjar navvanzaw pażżejr il-qoddim mill-li nagħmlu bħal granċu nimxu blura. Joe, infakrek li n-notar ikun attent ħafna l dak li ser tgħidli wara li npoġġilek id-domanda, jiġifieri hu ħsieb. It-30 sekonda tiegħek telqu issa. 3, 2, 1. L-inventur Alessandro Volta tal-liema nazzjonalità kien? Spanjol. Ħażina, x'inhu d-doppju ta' 32? 64. Proset. Ġesu kellu 12 u San Pietru wieħed minnhom jibda bla. Apostli. Proset. F'liema xahar niċċelebraw jum l-indipendenza f'Malta? Settembru. Fil-lingwa Maltija x'inhu d-diminuttiv ta' xatt? Xtajta minn għandek rrid nisma' xtajta, rnexxilek it-tieni tlieta tajbin. Alessandro Volta kien Taljan u mhux Spanjol. Rnexxilek it-tieni tliet risposti tajbin mhux biżejjed biex terbaħ il-jackpot tagħna, kieku tajtna 5 risposti tajbin kont tieħu l-jackpot, però tinkwitawx il-logħba kontra 30 sekonda tirritorna magħkom għada, ġifieri pratikament tistgħu tirreġistraw il-parteċipazzjoni tagħkom billi tibagħtu SMS fuq in-numru 50612100. Qabel inħallikom il-lejla nixtieq nfakkarkom malajr li għandna kompetizzjoni għaddejja ta' kull ġimgħa flimkien ma' Gwam fejn qegħdin inħeġġu lilkom biex ittuna risposta għal domanda li qegħdin npoġġulkom ta' kull ġimgħa fuq il-paġna ta' Facebook u bonnici.tv. Jekk intom tirrispondu tajjeb, ovvjament ħadkunu qegħdin fiċ-ċans li tkunu intom ir-rebbieħa tal-ġimgħa, jekk ma tirrispondux tajjeb, ovvjament tistgħu terġgħu tippruvaw tittantaw xortikom il-ġimgħa ta' wara. Pratikament tkunu qegħdin fiċ-ċans li terbħu rigal ideali għal dan iż-żmien tas-sena. Qed nistennew il-parteċipazzjoni tagħkom. Jien ma fadali xejn ngħidilkom ħalli nawguralkom is-sera tat-tajba, nixtieqilkom il-lejl tajjeb, ngħidilkom grazzi tal-li bdejtu s-sera tagħkom miegħi, però fuq kollox grazzi tal-li segwu l-istazzjon favorit tagħkom, l-istazzjon 1.
Niltaqgħu għada u nixtieqilkom is-saħħa. Tinsewx tirreġistraw fuq in-numru 5061221. Isimkom kun jomkom il-età. Saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. Coliosh Greek yogurt. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Sterimar Stop and Protect, Cold and Sinus Relief. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. St. Thomas Hospital. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Experience life with Bridgepoint. OK Home. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.